Minkejja diversi allegazzjonijiet f'dawn l-aħħar snin, huwa ma xxaħħamx mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan intqal minn Kitch Kembri meta kien xhud fl-inkjesta pubblika dwar iqtil ta' Defni Caruana Galizja. X'Kembri qal li dan ħareġ f'inkjesta indipendenti li kien talab hu stess biex issir u qal li jixtieq li rapport ta' din l-inkjesta jiġi ppubblikat. Fil-qorti Kitch Kembri qal kif kienet sena twerwir meta ġie infurmat li l-ħabib tiegħu Jurgen Fenek kien involut fiqtil ta' Defni Caruana Galizja, qal li dakinhar ta' qtil tal-ġurnalista huwa ġie marraf biqtil minn Ivan Falzon li dakinhar kien il-kap eżekuttiv tal-Istar Mater Dei. Qal kif sa' 5 minuti wara huwa kien f'telefonata mal-ambaxxatur Amerikan sabiex jitolbu l-għajnuna ħalli jinqabad minn għamel dan ir-rejat. X'Kembri qal kif kien huwa li talab li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat sabiex jitolbu l-għajnuna ta' forzi barranin għaliex kien jibqa' każ mhux solvut. Dwar reżenja tiegħu minn Chief of Staff f'Novembru tas-sena l-oħra, X'Kembri qal li huwa ta' litra tar-reżenja fid-dar ta' Dr. Muscat u għamel dan minn jeddu. Kitch Kembri qal kif huwa ċert li l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija u Pier Portelli kienu jmorru regolarment fir-razzjet ta' Jurgen Fenek u qal kif m'għand Fenek ma ħaxejb xejn. X'Kembri qal li lura fl-2013 huwa fetaħ trust mal-Bank of Valletta fejn kien qed jitfa' l-assi tiegħu, iżda mbagħad avviċinaw xi persuni hekk kif kien hemm nies fil-Partit Nazzjonalista li kienu jafu b'dan it-trust. Hawnhekk X'Kembri ingħata parir sabiex jiftaħ trust Singapore of New Zealand blaż ta' X'Kembri kienet New Zealand, iżda minħabba komplikazzjonijiet għalulu sabiex bl-aktar mod faċli jiftaħ kumpanija l-Panama b'mod temporanju. Meta kien mistoqsi dwar relazzjoni tiegħu ma' Konrad Mizzi, qal li ltaqa' l-ewwel darba miegħu f'Novembru tal-2012 fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u laqgħahom Joseph Muscat u qallu li kien se joħroġ għall-politika. Huwa qal kif huwa qatma ta' direzzjoni biex l-istruttura tiegħu tkun bħal ta' Konrad Mizzi u qal kif ma kellu l-ebda interess li jgħid lil Mizzi x'jagħmel. X'Kembri qal li huwa u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kienu jemnu li biex in-nies igawdu rridu jissaħħu x-xogħlijiet u n-negozji. Fl-aħħar tal-inkjesta, f'digrit moqrim il-bord tal-inkjesta, intqal kif il-bord mhux se jwaqqaf l-inkjesta issa, skont kif inhu stabilit. Il-bord issospenda l-ħidma tiegħu għalissa.